Għattini ġurnata konsekuttiva l-kandidat laborista Cyrus Engerer reġa' ħadda qatta bla ħabel kontra l-erda ambjentali li qed issir f'Malta iżda b'mod speċjali f'Għawdex. Wara li kkundanna l-vot tal-membru parlamentari laburista magħżul minn Joseph Muscat fuq il-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar Clayton Bartolo dwar villa bil-pool fil-qala, issa fuq Facebook reġa' staqsa jekk dan hux il-bidu tad-distruzzjoni ta' Għawdex. Il-pjanijiet biex timbena blokka kbira ta' appartamenti fiż-żona ta' konservazzjoni urbana ta' Sannat, ippreżentata minn Joseph Portelli u sħabu, ġew approvati mill-Kummissjoni tal-Ippjanar f'deċiżjoni oħra kontroversjali ta' bini fil-Gżira Awċija fl-aħħar jiem. Din it-tieni deċiżjoni xokkanti ta' din il-ġimgħa wara li l-ħamis l-Awtorità tal-Ippjanar tat lil Portelli u l-isħabu permezz biex jibnu villa bil-pool fuq art ODZ fil-qala. Bħal każ tal-qala, l-oġġezzjonijiet kollha, inklużi dawk magħmula minn entitajiet oħra tal-Gvern inkluż id-Direttorat tal-Ippjanar, ġew miċħuta mill-Kummissjoni tal-Ippjanar ippreżeduta minn Elizabeth Ellul u għal darb'oħra għaddiet tal-applikant. Il-ġurnal Times of Malta rapportaw l-appartamenti ġew reklamati għal bejħ fuq is-sit elettroniku tal-iżviluppaturi malli l-iżviluppaturi ppreżentaw l-applikazzjoni tagħhom. Il-Kummissjoni tal-Ippjanar irrifjutat li tipposponi d-deċiżjoni tagħha wara applikazzjoni ppreżentata kontra dan l-iżvilupp fuq din id-dar ta' 100 sena. Min oġġezzjona argumenta li minħabba li hemm raġunijiet storiċi biex tinħareġ ordni ta' konservazzjoni ta' emerġenza li tagħti liż-żona protezzjoni ogħla, il-Kummissjoni kellha l-obbligu tistenna d-deċiżjoni ta' bord ieħor tal-Awtorità tal-Ippjanar. Taħt ċirkostanzi normali, il-Kummissjoni tifriża l-proċess tal-applikazzjoni għall-iżvilupp sakemm tkun eżaminata u determinata t-talba. Iżda, żgur li f'Malta mhux qed ngħixu f'ċirkostanzi normali b'ħafna jibqgħu jistaqsu meta se jasal l-aqwa żmien ta' pajjiżna u meta verament se nikbru flimkien.